bniedem għandi 66 sena. Alla jbir. Nagħmel training kuljum daqżagħżugħ, noħroġ niġri tal-inqas fuq tija kuljum. Filgħodu nagħmel workout għax jiena fittat nidħol fuq YouTube, workout, però qabel nagħmelhom dawn l-affarijiet. Nieħu tazza ginger, turmeric u nofs l-ummija filgħodu, dik filgħodu għarriq kull darba. Waqt li qed nagħmel it-training jien nieħu tazz ilma kies ħa nagħmel ġixta u miġġa fija, nissibja bil-mod u jien nagħmel l-exercise. Nagħmel exercise daqs tefer żgħira, jiġifieri, għax għandi tfal ma jlaħqux miegħi, imma b'somma għandi saqqi u naqra l-left handles. Ma nistax neħles minnhom, jiena niżen 65, noqgħod attent li ma niekol tajjeb, però darba fil-ġimgħa jew ġieli nintaqa' naqra nieħu naqra mditu hekk tifhem. Once in a while imma mhix minn daw imma ħelti ħafna, tifhem. Ma nsemmu xejn bħalissa fis-sajf aħna nimmuvjaw ġal-flet, noqgħod il-ħames fil-ard dak ninżlu nitilgħu. Bit-taraġġ ma nużax lift wek. Ma din ma nistax għandi naqreb sew wkoll jiġifieri. Jiġifieri m'għandix xi six-pack bħalek inti qed tifhem għax tkun immaġina taħt il-blok tiegħek. Jiġifieri dan. Jiena l-ewwel nett nilqak fil-familja tagħna u allura grazzi lis-sinjura tiegħek il ħajritek tinqgħod magħna. U selila s-sinjura tiegħek ukoll tal-assegwina. Għax marret innaħa l-oħra t-televiżjoni l-oħra. X'isima s-sinjura tiegħek? Silvia. Fajtlek bewsa u grazzi li ħajjart il-raġel. U keep it up, ħabib tiegħi, ta' grazzi lilek, hey, God bless you. Kemm interessanti 66 sena jagħmel ġiri sinjur, 1 hour jażel it-tara, jieħu l-ginger turmeric, jieħu l-ilma bit-tew waqt li jagħmel l-eżerċizzju, jiżel 65 kilo, ma xorta irrid iżjed. U dak li ġielu il-bniedem illi jibqa' dej. Id-drawa, il-riżultat? Għax irrid iżjed. Il-kilba, ara kemm hu sabiħ, il-kilba għal-ħajja ħjar mhux għall-flus. Ara, mu ħanajdu xejn. Naħseb hawnhekk ikollok anke rappreżentanti ta' ċertu waqdiet u ħadd tifhimni li huma. Illi għalaqas mill-iltaqajjin jgħiduli biex aħna ngħinu lin-nies rihabilitaw minn dik il-problema, minn dik il-problema, minn dik il-problema, nippruvaw nqabduhom drawwiet ġodda, drawwiet li jgħinuhom bħal drawwiet tal-eżerċizzju. Għax il-bniedem, jek speċjalment inkun bniedem jinta drawwa, jħaniħu minni ta' jien hekk ma jkollix drawwa niżviluppa oħra. Inni bniedem tar-rutina ta' drawwa. Mela x'laħjar nażel ċertu drawwiet li forsi jistgħu jitfawni fit-trabil, jew drawwiet il ħajnuni nimxi l-qudiem. Issa sinjur għallek għandu daqsxejn tal. Issa skont kemm għax ovvjament mhux qed naraw, eċetera. Għax naħseb jiena m'għandu xejn. Ħanajtlu jagħmel l-istess kunċett li ħajitrekkja ħajkteb kollox li x'qed nieklu. Ħanna x'qed nieklu. Ejja nagħmluha di intom li tissegwuna bħalissa. Iwa qabdu karta, jew waqbdu l-mobile stess. Kull ma tidu tagħmlu Tuesday, titbu Tuesday fuq għallum. Tajjeb morning, xkilt, tiftakar xkilt dolodu. Tajjeb, u niżillhom. U mbagħad tagħmel afternoon. U ħanaraw daqsxejn għax jekk noqogħdu attenti x'inniżlu ngħidu l-laħwa kemm niżilna. Mela l-ura lejla noqogħdu attenti, jew għadda fl-għodu noqogħdu attenti. Ħan nippruvaw ġimgħa għaliex l-ewwel wieħed jien u ma kil ġej. Jaħasrom jekk kienet tagħmilli. Ngħidla ma naqas mill-ikel xejn ma niekol jinqisni għasfur. Ma xkielt, u mbagħad tibda tgħidlek xkielt. Inselmilha minn hawnhekk il-Mamma Doris. U ħafna oħrajn li jgħidu ilek jien ma nikol xejn ta'. Mela. U ħanajdlek croissant, cappuccino fil-għodu. U ma tagħmel daqsxejn crackers, daqsxejn botier magħhom. Tajjeb. Hekk. U vera għalihom isu ma kielu xejn. Eżatt, dik ġifieri din normalment mhix kwistjoni li bniedem qed jikdeb, di tkun kwistjoni normalment li bniedem ma jirrealizzax x'fih dak l-ikel. Għax dak l-ikel ma jimlikx. Ara kart ikun tik il-laħwa kemm tajtni dullija, imtlejt. Kieku dak l-istess porzjon, ikun għal-mod tal-kelma, jien naf ċikkulata, imdewba. Għadna qaskilt irrid iktar. L-istess porzjon, l-istess bawl, minn flok ma kienet mimlija bid-dullija, mimlija bid-ċikkulata, waħda mlietek, ħafna. U never too late, vodiri, di xi ħaġa li hija denial, vodiri niċħdu għax sa kbirna, għalaqna 50, għalaqna 60. Għala, il-bniedem meta jikber, dejjem in-natura tieħdok lura, in-natura. Nistgħu nikkumparaw il-sinjur ta' 66 sena u nistgħu nġibu persuna ta' 66 sena oħra li qatt m'għamlet eżerċizzju. Xi taħdejjem nidabli jkollna, daqalilna it-tfal tiegħu stess ma jlaħqux miegħu. Mela t-tfal tiegħu possibilment għandhom fl-40ijiet jew forsi fil-30ijiet u ma jlaħqux miegħu. Għandu 66. Mela fil-ħajja huwa x'tagħmel
illi jaffetwa ħafna, il-ġenetika tilab. U biex nasal anka biex inwieġeb lilu, ħanitolbu li jitrekjera xinu jikol u jikkonsidra wkoll di sistema ta' fasting li nħobbu nsemmu. Għax jekk inti għandek ritmu, jekk inti għandek linji gwida,